waġuh li għandi huwa ftit, huwa stress, huwa ejja, jew forsi huwa għax. U ħafna drabi aħna malli ħossu dik isha daqsxejn ta' garra jew ma xaqbad ngħidilha. Fl-istonku naqbdu u morru fil-friġġ għax naħsbu li għandna l-ġuħ. Però ġieli ġratilkom illi jadilek irsib li għandek il-ġuħ. Tkun qed tagħmel xi ħaġa, allura tkun biżi, u f'daqqa waħda dak irsib jitlaq, tinsieħ. Fil-verità tindura tgħid ara, basta 5 minuti ilu ksibt li għandi l-ġuħ, fil-verità ma kien ġuħ xejn. Issa, kieku aħna nkunu dejjem reattivi illi ma li ħossu dik il-daqsxejn ta' garra hekk fl-istonku immorru niġru għall-friġġ, ara kemm ħankun qegħdin niklu kaloriji illi m'għandniex bżonn. U l-kaloriji li m'għandniex bżonn mo ħajmorru mkien ħlief bħala xi ħam f'żaqna jew fil-body parts fejn ġisimna tendenza illi jżomhom. Allura dan kif se jaffettwa ir-riżultati li ħanġib u x'nista' nagħmel fuqha. Ħandawru l-ewwel slide. Mela. Tajjeb, mela, flok minti ħatmur tiġri għal ġol friġġ, ħad issuġġerilek illi tipprova din is-sistema illi ħansemmilek. Number one, hu tazza ilma. Jekk tara li inti malli ħadd tazza ilma dak isu l-aptit mexa, jista' jkun number one kif għedna għax forsi inti sib ċar oħra x'tagħmel, allura indunajt illi fil-verità ma kienx ġuħ. Però jekk inti xrobt u telaq, dak jista' jkun illi fil-verità kien qatt. Għara kemmi tajba. Iġifieri kultant moħna kif jinterpreta il-ġuħ u l-għaċċ, tant huwa simili, tajjeb, illi faċli tħawdu li jkun ġuħ meta fil-verità jkun qatt. Allura, l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel jekk taħseb illi ma wasalx il-ħin biex tiekol, għax mhux normali tiekol dak il-ħin, hu tazza jew tnejn ilma. Mela eħe, jista' jkun li hemm fatturi oħrajn illi qed jagħmlulek hekk, iġifieri jista' jkun illi inti pereżempju fil-verità qed tipprova ssib żwok. Jista' jkun illi għal-mod tal-kelma inti qed tipprova jinnaf taħrab mis-sitwazzjoni. Ninnaf eżempju qed tistudja jew qiegħda tistudja ma' tfal tiegħek, tajjeb, u qiegħda stressjata. U biex isu taħrab minn dak il-ħsibijiet li għandek f'moħħok minn dik lejja tmur tiekol. Jista' jkun dak huwa l-każ u mhux vera li huwa l-ġuħ. F'dak il-każ ħa nissuġġerilek xi ħaġa oħra. Illi flok ma tixrob sempliċement ilma, illi f'żewġ boqrit jitlaq, ħa nissuġġerilek illi tagħmel għal-mod tal-kelma bela tiegħek. Jew tagħmel xi ħaġa sħuna, għaliex? Għax meta l-oġġett huwa sħun, number one inti bil-fors ħad tixrob ftit ftit. Għax la jkun jaħraq inkella ħajħraqlek il-sienek u ma tkunx konda. Tajjeb. Però apparti minn hekk, għax inti qed tieħdu bil-mod dak minnhom nifsu wkoll qed jikkalmak. Tajjeb, allura dak il-ħin dak li kollu bżonn jekk inti stressjata. M'għandekx bżonn verament li tiffanga biex jgħaddilek, għandek bżonn xi ħaġa biex tikkalmak. U iva, likwidu li jkun jaħraq naturalment ħajjinek anka biex tikkalma anka dik is-sitwazzjoni. Anka jekk tieħu dik it-tazza teġa' ħdejn it-tifel tiegħek waqt li qed tistudjaw, diġà ħafna ħjar milli inti ħadd iżvolga flikel naturalment. Tajjeb, jista' jkun illi tkun ejja jew ansjetà jew appetit ta' xi ħaġa ħelwa jew morra. Again, mhux bil-fors huwa sinjal illi inti bil-ġuħ. Jista' jkun illi hawn min jgħidli pereżempju, qed niftakarha issa. Jiena jkolli appetit dik xi ħaġa ħelwa, u jiena ngħidlu sma' fil-passat kellhom il-ħelu lest, kellhom pereżempju daw il-Cadbury Toblerone u dawk l-affarijiet, jew kienu jmorru għal xi ħaġa aktar naturali. U fil-fatt ħa nissuġġerilek illi kull meta inti jkollok dik id-daqsxejn tal-ibliba għall-ħelu, ħadd tieħu ftit nazz. Issa min jgħid li man-nazzi ħaxxan ukoll iva naqblu, tajjeb. Però aħjar milli inti tidra dipendenti fuq iz-sokkol, tidra illi meta għandek dik in-naqra rokna vojta, jew ġej dak l-istress jew għandek ħabtin dik ix-xahar tajba. Dak in-naqra nazz, apparti li huwa sustanzjuż ħafna, ħajnaqqaslek mill-ebliba ta' zokkor. Għax il-verità ġismek m'għandux bżonn iktar zokkor li kollu bżonn huwa nutrijenti oħrajn meta inti tħoss illi wasal iż-żmien ta' ċikkulata. Tajjeb biex ngħidu hekk. Mela, di interessanti ħafna. Iktar m'għandhom ma nikol, iktar suppost jaqbadni ġuħ jew le. Kemm interessanti. Hemm min jagħmel il-ġranet ma jikolx u jgħidulek iktar qabadni ġuħ l-ewwel ftit sigħat. Mill-li qabadni ġuħ illum li forsi li hu mejk li ta' ma nikol. Nota bene, mhux qed ngħidu hawnhekk illi inti qa tagħmel xi kapulavur għax id-dum ma tiekol, imma hemm min forsi anke minħabba operazzjonijiet u affarijiet simili. Illi jkollu bżonn jagħmel ġranet ma jikolx. Li sabu huwa illi dak l-aftit tal-ġuħ mhux neċessarjament illi jiżdied, anzi jgħidulek normalment jonqos. Dak qed jurina illi ġisimna m'għandux bżonn jiekol biex jibqa' ħaj. Li għandu bżonn żgur huwa illi jixrob. Imma jekk ma niklux, awtomatikament anke l-masil tagħna, it-toning tagħna ħaj jibda jitlaq.
Naturalment, wara li jitlaq il-muscles jibda jitlaq anka x-xaħam. U nibdew niddendlu ftit ftit, allora nibdew nikrieħu. Allora li ma niklux qatt mija soluzzjoni. Però jista' jkun kif ġieli tkellimt anka fil-passat, illi jkun hemm sistemi oħrajn fejn tgħid pereżempju isma' jiena indum ma nibda nikol matul il-ġurnata l-ewwel kartija tkun f'nofsinhar. Irrelevanti, mhux importanti fi x'int ikol, l-importanti li tkun kilt kollox. Allura it's okay. Jekk inti li kelti aktar ġurnata, tibda tieklu minn nofsinhar. Basta tkun kilt kollox. U dik hija importanti ħafna wkoll. Ma nafx għandix slides oħrajn, le, m'għandniex. Mela, recap żgħira, passoltu mhuwiex importanti fi x'int ikol imma x'tiekol u kemm tiekol. Number two, qabel ma tmur ġirja għall-friġġ, ara jekk huwiex qatt li għandek, jew jekk ġenwinament għandek bżonn tistrieħ jew taqta'. F'dak il-każ, xi ħaġa sħuna, xi ħaġa forsi li tirilassak, li tikkalmak, għaliex le? Ħamorru nimxu pereżempju dak diġà ħajjna nikkalmaw ukoll, allura awtomatikament dawn l-affarijiet tagħmilhom ġurnata wara l-oħra, ara inti kemm ħati franka kaloriji, għax minn flok minn ti qed tmur tiekol, inti qiegħda tmur tagħmel xi ħaġa ta' rilassament. Jekk għandkom bżonn xi ħaġa, ħanitlobkom illi kemm sempliċement ikkuntattjawna, nixtieqkom illi tagħmlu like jew love u share ta' dan il-post. Ħalli kemm jista' jkun din il-pjaga li għandna Malta ta' obeżità nindirizzaw bl-aħjar mod possibbli. Niltaqgħu.